It-titjib fis-servizz tal-karozzi tal-linja tal-arriva kellu jibda jinħass minnar it-tnejn li għadda. Iżda sħarriġ li sar mill-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA matul l-ewwel jumejn ta' din il-ġimgħa juri mod ieħor. L-istħarriġ sar fil-lokalitajiet turistiċi ta' Taslima, San Ġiljan, Buġibba, Il-Awra u l-Melliħa. Mill-istħarriġ ħareġ li r-reazzjoni tat-turisti għas-servizz ta' trasport pubbliku hija waħda negattiva. Dan għaliex għad hemm dewmien fl-istennija u l-karozzi mhux qed jaslu fil-ħin. Il-President tal-MHRA George Mikallef qal li huwa ċar li s-servizz ġdid ta' trasport pubbliku qed iħalli impatt negattiv fuq l-esperjenza tat-turist f'pajjiżna. Mikallef qal li din is-sitwazzjoni hija waħda serjissima u qed tagħmel ħsara lil pajjiżna. Semma kif l-arriva qalet li kellha diversi laqgħat mal-MHRA. Madankollu dan mhuwiex minnu qal il-President tal-MHRA. Fakkar li meta 78 lukandier kienu marru biex jattendu għall-laqgħa mal-arriva, l-uffiċjali ta' din il-kumpanija baqgħu ma derux. George Mikallef qal li hija ironika kif it-turisti qed iħallsu iżjed għas-servizz ta' trasport pubbliku meta s-servizz f'żoni turistiċi huwa inferjuri għal żoni oħra. Fil-waqt li saħaq li ma jistax jifhem kif l-awtoritajiet qed jittolleraw din is-sitwazzjoni, appella lill-Gvern biex jitratta din il-problema b'urġenza.